Wara proċess rigorus ta' restawru prova, illum il-ġurnata, ir-Riserva Naturali tas-Salina reġgħet bdiet tipproduċi l-melħ wara snin wieqfa. Iżda meta fl-2018 il-BirdLife ħadet f'idejha l-amministrar ta' din is-sit, ħadmet sabiex terġa' tibda l-produzzjoni tal-melħ fis-Salina. Sibna li kien hemm ċertu difetti strutturali, kien hemm ilma dieħel minn diversi postijiet. U il-valves, id-dorga li kienet suppost tagħlaq l-ilma ma kienx watertight, ma kienx tagħlaq kompletament. Allura jekk inti għandek l-ilma dieħel ħin kollu ma stax tagħmel il-melħ. Kien biss matul is-sajf tas-sena l-oħra li l-ħaddiema skoprew kif jerġgħu jibdew il-produzzjoni. Mallija spjegalna l-proċess ta' kif isir il-melħ u qal li qabel kollox bdew bħasla papali tas-Salina u mbagħad daħlu l-ilma baħar. Ftaħna l-ilma li mill-baħar jgħaddi mill-kanali l-ewwel jiġi filtrat l-ilma mill-alka u ħaxix ieħor u r-ramel fil-banjieri ta' barra l-kbar, hemmhekk dak jaqbad l-alka u r-ramel. L-ilma jiġi filtrat u jgħaddi minn diversi kanali u jidħol fejn irridu aħna eżatt. Dak sar f'April. Jingħalqu l-valvijiet u jibda l-proċess ta' evaporazzjoni. Sal-aħħar ta' Ġunju ġew innutati saffi 20 ta' melħ. Fil-fatt huwa maħsub li ġew prodotti madwar 10 tunnellati ta' melħ. Ġbarna n-nies u rnexxielna bil-pali u għamilna daw il-munzelli. Tħallih għax inti u ma jkunx nixef kompletament, xorta jkun għatem l-ilma. Meta inti tagħmel bil-pali, mbagħad l-ilma joħroġ minnu u jinxef iktar. Meta jinxef iktar mbagħad tista' tneħħi l-melħ. Lill-manager tar-riserva saqsejnieh dwar se jiġri mill-melħ li jista' jew jintuża għall-ikel jew għal proċeduri industrijali. Ħanibatu samples minnu għal testijiet f'laboratorji speċjalizzati barra minn Malta u dak jgħidilna din melħ il-kwalità tiegħu jekk fihx impuritajiet jew jekk huwiex tajjeb għall-ikel. Ir-Riserva Naturali tas-Salina hija magħrufa sew għal viżitaturi tar-rix li jżuruha matul is-sena. Għaldaqstant staqsejna jekk dawn l-asafar anqalithomx il-kurżità dwar dawn il-munzelli tal-melħ. Huma ma jinteressahomx il-melħ, huma jinteresshom fejn ħajsibu l-ikel. Fejn hemm il-melħ mhux ħajkun hemm ħlejjaq ħajjin. Il-melħ joqtol kollox. Fil-fatt, il-ftit jur lil maħna kien ħafna iktar interessat li jkaċċja l-bużaq li jgħix fis-Salina.